L-ikbar esperjenza hija konverżjonijiet illi rajt u wara dak kollu li rajt quddiem wiċċi ma nistax ngħid li mirakli ma sarux. L-iskop tiegħu huwa maqsum waħda biex jerġa' ġib il-memorja ta' dawk in-nies li xi darba jew wara tul dawn l-34 sena marru Lourdes. Allura jerġa' daħħolhom f'dak l-ispirtu. U t-tieni però huwa biex nħajjar aktar nies iżuru dana il-post sagru u mhux biss. Dawn kienu wħud mill-aktar esperjenzi li baqgħu f'moħħ Michael Caruana, l-awtur tal-ktieb Pass Pass f'Lourdes u fil-madwar. Pubblikazzjoni li tiġbor fiha dak kollu li iltaqa' miegħu f'aktar minn 30 sena ta' pellegrinaġġi illi għamel f'Lourdes. L-ikbar esperjenza hija il-konverżjonijiet li rajt ta' wħud biex ma ħafna ta' wħud milli jinżlu fil-banjiet illi wara dawn jinbidlu u tinduna li nbidlu. Fosthom pereżempju nista' nsemmi każ ta' raġel li kien ilu ma jersaq lejn knisja 30 sena u kien wasal fi stat illi jekk jara saċerdot jobżoqlu. U dana wara li nżel fil-banjiet iqer u nbidel mill-lejl għan-nar. Ma kelli raġel li tellaq lil martu lil oħta biex ħaħseb il-imħallef. Dan ħartu għajn l-lukanda waqqaf dawru biċċu leħ għallu su l-imħallef għallu li ma raftnix. Għallu nerbatin miegħek, norqod miegħek, nagħmel miegħek, eċċetera. Imma beda jagħmlu sinjali li ma għarfux. Niżel biex ġew għajn tuwaj, għallu żgur ma raftnix lini, għallu jien it-tali, għallu fis-sena so kontu kundannajt 8 snin ħabs. Ġifidan flok pattilu b'xaġa ħażina pattilu bil-ħaħsebu. Matul is-snin l-Aqda Maltija għat-trasport tal-morda f'Lourdes organizzat id-design pellegrinaġġ f'dan il-villaġġ Marjan. Għall-okkażjoni ta' dan l-anniversarju it-tnejn filgħaxija l-Arċisqof Charles Cicluna ħalla Malta b'tittira għal Lourdes fejn qiegħed imexxi pellegrinaġġ ieħor għall-morda. L-Arċisqof jinsab akkumpanjat mid-direttur spirittwali tal-Aqda li titrasporta l-morda Father Joseph Mizzi, kif ukoll minn Father Martin Mikallef, id-direttur tad-Dar tal-Providenza. Għal dan il-pellegrinaġġ qed jattendu 180 persuna, 55 pazjent, 65 pellegrin u 60 volontier li jinkludu tobba, infermiera u spiżjara. Matul dawn il-jiem il-Maltin se jattendu diversi funzjonijiet reliġjużi fosthom qudiesa bil-Malti fil-grotta, l-adorazzjoni ewkaristika u l-purċissjoni ta' filgħaxija magħrufa bħala l-Oflambo.